Għandi ħabib tiegħi u jibgħati bl-uġieħ tal-ġebla. Li tħassru għax l-uġieħ qawwi immens. Il-problema tal-ġebla hija ereditarja u tolqot il-ċertu kategoriji ta' nies. Il-problema tal-ġebla tista' tkun ereditarja. Infatti nafu biċ-ċert li jekk għandna xi ħadd fil-familja li jibgħati bil-ġebla, hemm ir-riskju li jkollna nkunu aħna wkoll imbagħtu bil-ġebla. Però mhijiex kwistjoni ta' eredità biss u hemm ċertu kundizzjonijiet oħrajn li jistgħu jikkawżaw ġebla fil-kliewi. Dan bħal pereżempju min ikun dehydrated, ikollu daqsxejn iktar riskju ta' ġebla fil-kliewi, bħal pereżempju min jgħix fi klima sħuna ħafna u jitlef ħafna għaraq. Hemm ukoll ċertu kundizzjonijiet fejn ikun hemm infjammazzjoni fil-sistema diġestiva, dan ukoll jista' jikkawża għal ġebla fil-kliewi, u wkoll ċertu kondizzjonijiet metaboliċi bħal pereżempju parathyroids li jkunu qegħdin jaħdmu b'mod maġġel ħafna, allura jkun hemm iktar żieda ta' kalsjum fid-demm. Hemm ukoll ċertu dieta li tista' twassal għal ġebla bħal pereżempju ħafna kalsjum mid-dieta, jew inkella ħafna ċikkulata fid-dieta, ħafna zokkor u melħ, dan ukoll jista' jikkawża li tifforma l-ġebla fil-kliewi. L-iffurmar ta' ġebla fil-kliewi hija xi ħaġa komuni, tant li l-istatistika turi li din taffettwa lil wieħed minn kull 20 persuna. Il-ġebla tista' tifforma mhux biss fil-kliewi, imma tista' tifforma wkoll fil-bużżieqa tal-urina. Xi wassal biex tiġi ffurmata l-ġebla? Bħalma semmejna qabel, ċertu dieta tista' titwassal għal ġebla, speċjalment jekk nikkonsmaw affarijiet ta' zokkor u melħ, ikollna iktar riskju ta' ġebla fil-kliewi, u mbagħad hemm ħafna tipi differenti ta' ġebla li jiffurmaw skont il-kawża tagħhom xi tkun. Pereżempju, ċertu ġebla li tkun ikkawżata mill-uric acid, jiġifieri aċtu fid-demm, tiġi kkawżata jekk dak li jkun ibati mill-gotta jkollu iktar aċtu fid-demm. Hemm ċertu kundizzjonijiet ereditarji bħal sistinurja li jikkawżaw ġebel li jifforma wkoll fil-kliewi. Ġifieri dan jkun skont il-kawża. Jista' wkoll ikun hemm ħafna infections tal-awrina li jikkawżaw biex jifforma ċertu tip ta' ġebla fil-kliewi. Diġà semmejna kemm il-ġebla twassal għal uġigħ. Għaliex ikun hemm dan l-uġigħ qawwi? U x'inhuma s-sintomi l-oħra li jindikaw li hemm problema tal-ġebla? L-uġigħ ikun qawwa ħafna u jinħass meta l-ġebla tkun qiegħda tiċċaqlaq fil-pipe li jaqgħad il-kilwa mal-bużżieqa tal-urina. U għaddejja minn dan il-pipe il-ġebla tikkawża uġigħ għaliex tkun qed tobrox ukoll il-pipe u fġieli wkoll ikun hemm każijiet fejn anke ninnutaw xi demm mal-urina. Sintomi oħrajn ikunu dardir li jiġi jkun akkompanjat anke minn remettar, ġieli wkoll ikun hemm deni jekk speċjalment ikun hemm infezzjoni tal-urina akkumpanjata mal-ġebla. Ikun hemm ukoll problemi biex ngħaddu l-pipi, ġifieri ġieli mmorru iktar ta' spiss u nagħmlu ftit, jew inkella ġieli anke saħansitra ma nkunu nistgħu ngħaddu xejn. Ukoll apparti l-uġigħ qawwi wkoll ninnutaw li l-bniedem ma jkunx qed iħossu tajjeb, l-araq ixoq għalih, ġieli wkoll ħajħossu ħażin u l-uġigħ ikun wieħed tipiku qawwi. Huwa permezz ta' ultrasounds u scans li wieħed jikkonferma li hemm il-problema tal-ġebla. X'tip ta' trattamenti jingħataw u kif jista' wieħed ibiegħed milli jerġa' jkollu attakk ta' dan it-tip? Bħala trattament l-iktar importanti li dak li jkun jixrob ħafna ilma, u meta ngħidu ħafna ilma ġifieri jkun qed jixrob bejn 2 litri u 3 litri ilma, ġieli wkoll ikun hemm bżonn jingħata drip mill-vina biex dak li jkun jiġi iktar hydrated ħalli bekk ikun jista' jgħaddi l-ġebla iktar faċilment. Issa wkoll ovvjament jintużaw painkillers dak il-ħin biex itaffu l-uġigħ qawwi tal-ġebla u bekk il-pazjent ikun iktar komdu. Ukoll jingħataw pinnoli li jgħinu biex iwessaw il-pipe li jaqgħad il-kilwa mal-bużżieqa tal-urina biex bekk il-ġebla tkun tista' tgħaddi iktar faċilment. Issa jekk il-ġebla tkun kbira u ma tkunx tista' tingħadda b'daw l-affarijiet, ikun hemm bżonn li jsiru interventi kirurġiċi. Dan jista' jsir forma tal-ġebla li jinkisruha permezz ta' shockwaves u inkella jekk dan ma jkunx biżżejjed ġieli wkoll ikollna bżonn nirrikorru għal interventi kirurġiċi oħrajn fejn il-ġebla titneħħa. Tikka aktar dwar saħtek. Il-persuni diabetiċi għandhom jingħataw informazzjoni dwar liema hu l-aħjar ikel
li huma jistgħu jieklu matul il-ġurnata. L-esperti jgħidu li meta d-diabetiċi ikunu informati dwar dan, jevitaw it-tentazzjoni li jirrikorru għal ikel proċessat li wieħed isib fil-kafetteriji jew fil-magni tal-ikel. Apparti t-tipi ta' ikel adattati għal persuni diabetiċi, importanti li wieħed ikun jaf ukoll x'inhu il-porzjon ideali. B'hekk jiġi evitat ir-riskju ta' livelli għolja jew inkella livelli baxxi ħafna ta' zokkor. Se naraw issa xi suġġerimenti ta' ikliet ħfief li l-persuna diabetika tista' tiekol matul il-ġurnata. 15 il-lewża, bajda mollija, 5 ta' damit żgħar, gallettini tal-qamħ, larinġa jew tuffieħa, biċtejn ħobs bil-laħam tad-dundjan, jogurt bi ftit xaħam u bla zokkor. Tikka aktar dwar saħħtek għada.